Insemmilkom jina Peter fi Semriza fil-qakom untikom meħba da teleshopping fejn illum se nitkellmu wkoll dwar żewġ prodotti. Żewġ prodotti utli ħafna tad-dar, waħda minnhom hija ħadida tal-modija. L-Easy Life ġabet ħadida tal-modija li jisimha Free Flight għax isek issa qed ittir il-ħadida f'idek meta inti tgħaddi. Tajjeb din għandha wkoll base illi huwa dan illi hija cordless, ġifieri jekk inti trid tuża biex tgħaddi xi ħaġa fuq lying board tista' tuża hekk ovvjament. Tajjeb u hija ħafifa. Tajjeb, jekk trid tgħaddi xi ħaġa il-wire ma jlaħħaqlekx ma jimpurta xejn. Iftaħ dan il-lock u l-ħadida tiġi cordless. Tajjeb, u waraw daqsxejn. Kif tagħmilha hawn terġa' taqbad issaħħan il-ħadida. Tistgħu wkoll tużawha mingħajr il-base fuq lying board. Għandha prezz speċjali qabel ma nuri l-filmat u l-prezz huwa wieħed fantastiku. Tellaw sur direttur il-prezz hekk jogħġbok ħalli araw daqsxejn. Minn 69.90 sentuwilkom biss minn iċempel issa 49.90. Tajnilkom 20 euro hekk ċumbum. Qegħdin taraw minn 69 euro ħantuwilkom biss 49 euro u 90 ċentesmu tal-euro, tajnilkom 20 euro. Mux tajjeb, mela kif kontet najdilkom, nistaw tilqu l-filmat ukoll din il-Phoenix Free Flight, ek jisimha Phoenix Free Flight. Tajjeb, hija verament komda, tajjeb, u issa kif ħanurikom fil-filmat, araw daqsxejn, m'għandekx għalfejn ħafna wires u taqqit u taqqa fihom il-wires, il għaliex din hija cordless. Jiġifieri tista' tgħaddi il-portieri tiegħek, tista' tgħaddi il-bedspread hekk trid jekk tkun xi waħda minn dawk tħobb tgħaddi il-bedspread inti, il-flokkijiet, qegħdin taraw il għaliex il-base inti jinqala il-wire għalih. Ġifieri raw daqsxejn kemm hija tajba u utli din il-Free Flight. Jekk trid inti tista' tuża ovvjament bil-base, però jien nissuġġerixxi illi tħallu l-base fuq lying board u intom tgħaddu mingħajr il-base. U mbagħad sakemm titfa' l-ħadida tal-modija fuq il-base kif għamlet din, tibda terġa' issaħħan. Qegħdin taraw daqsxejn kemm hija tajba din il-Free Flight. Għandek il-qiegħ tagħha kollu bl-element, jiġifieri issaħħan ħafna, hija 2400 watts, iva ħbib tiegħi 2400 watts, għandkom ukoll l-steam verament qawwi, araw daqsxejn fejn ikunu l-elements qegħdin taraw u għandek il-qiegħ tagħha vera non-stick fantastiku intom tafu illi l-qiegħ hemm bżonn ikun verament tajjeb. U allura din il-Phoenix Gold Free Flight min iċempel għaliha issa stess tieħduha biss 49 euro u 90 ċentesmu tal-euro. 49.90. Suppost u hemm il-prezz maqtuħ qegħdin tarawh 69.90, 69 euro u 90 ċentesmu tal-euro, imma min iċempel issa se joħodhom biss 49.90 ħbib tiegħi. Araw daqsxejn, għandha l-qiegħ apposta, għandha l-qiegħ illi mhuwiex ħataħraq l-affarijiet inti u anke kif qegħdin taraw intom ma tix toqgħod attent kif tgħaddi ovvjament, imma hekk għandek xi ħaġa li taħseb illi se jmullek bil-ħadida bil-Free Flight le ħbib tiegħi. Araw kemm hija ħafifa, kejjinnija u żinnija ma' ħdejjed oħrajn tal-modija, hija ħafifa ħafna, avolja tieħu l-ilma ġo fiha, però hija ħafifa u kif tistgħu taraw għandha il-base tagħha jinqala biex inti ma jqgħodx idejqek il-wire jew inkella tkun titgħaddi inti mod vertikali. Xi ħaġa mdendla tista' wkoll. Araw daqsxejn biex iġiblek eżempju, tista' wkoll tistimjaw is-sufan, is-soft toys ta' tfal, tajjeb is-saqqijiet, intom tafu li l-istim joqtol id-dust mites, u allura ara kif qed nagħmlu aħna issa u intom tafu li l-istim jagħmel kollox disinfettant, tafu wkoll. U allura aħna dak li qed norukom bħalissa ħbib tiegħi għalhekk il-ħadida tinqala mimma l-base tagħha ma tibqax imwaħla bil-fors bil-wire għax inkella tkun ristrett inti kemm fejn tista' tmur bil-ħadida u hekk m'għandek problemi ta' xejn ħbib tiegħi. Mela dik tkellimna issa dwar il-ħadida tal-modija illi jisimha Phoenix Gold Free Flight u kif nitruha fi-studio jien se norikom ħbib tiegħi kemm hija faċli biex wieħed juża
il-Phoenix Gold Free Flight milli jaqlaħħa minn Jol Bays. Faċli ħafna. U wara għalfejja tajba il-Phoenix Gold, bibtijaj, Free Flight, biex inti tkun tista' tistimja affarijiet li jkunu qegħdin il-bot mill-ħadida tal-modija. Ċekk inti mqabda mal-wire, ikollok limitazzjoni kemm tista' tmur il-bot bil-ħadida, però peress li għandha l-bejs tinqala, tista' anke titla' fuq il-bejt hekk trid bil-ħadja tal-modija, mi problema ta' xejn. Nistgħu naddu l-purtieri, nistgħu nistimjaw is-saqq u hekk tridu, tużawha bħala steamer, tistgħu wkoll tuża biex tistimja xi cushions li ktar li tużaw tas-salott, ħannaħħulhom dawk il-mikrobi u naħħulhom dak id-dust mites tajjeb u hija komda ħafna biex tgħaddu ħbib tiegħi. Għandha l-qiegħ tagħha xi ħaġa li ma nistax nispjega nixtieq, kulħadd jgħidli kemm taf tispjega fuq it-television u kemm naf infiem imma għandha il-tura fi-studio, sur direttur, għandha l-qiegħ tagħha dak il-non-stick verament speċjali. Għalhekk Free Flight għax intu għaddej bija isek qiegħed ittir. Tajjeb, araw daqsxejn. Kemm għandek daw it-toqob kollha biex joħroġ l-steam, fejn għandek daw il-lines huwa kollu l-element fejn jisħon ovvjament, tajjeb, u biex taqlaħħa minn Jol Bays, ara kemm hija faċli, hekk se nwaħħalha Jol Bays. Għandek katnazz magħluq. Mela katnazz magħluq ifisser illi jiena qabbatta mal-Bays u waħħalta mal-Bays. Għandek katnazz miftuħ, kemm tressaq di, law u law. Hekk katnazz miftuħ, qegħdin taraw mela katnazz miftuħ il-Bays ħajbqa' fejnu u l-ħadida se tinqala minn ġo posta. Qegħdin taraw mela. Dik hija l-ewwel prodott illi għandi għalikom. It-tieni prodott illi għandi għalikom jiena hija din il-portable vac. Il-portable vac x'jiġifieri hija vacuum cleaner żgħira illi barra li hija vacuum cleaner saħħitha ħafna, tajjeb, hija wkoll torċ, mela, għandha daw il-bozza hawnhekk, u jekk nerġa' nafasha għandha bozza fuq quddiem. U jekk nerġa' nafasha ovvjament tintefa' l-bozza. Issa, din hija tajba għal postijiet żgħar, għandna filmat ħanurulkom ukoll, però qabel xejn tellaw il-prezz, sur direttur tellamna l-prezz hekk jogħġbok, u din ukoll minn 69.90 naqasnilkom 10 euros, u vera aħjar mix-xejn. 10 euros illum il-ġurnata, minn 69.90 tieħduha biss 59.90, 59 euro u 90 ċentesmu tal-euro. Din hija l-portable vac. Mela ċemplu issa stess, narawkom il-filmat, sur direttur tlanqa bil-filmat hekk jogħġbok biex naraw x'nistgħu nagħmlu fil-postijiet li nistgħu nagħmlu bil-portable vac. Mela araw daqsxejn, dawn huma vacuum cleaners kbar, illi ovvjament xejn gombranti biex tagħmel biċċa xogħol żgħira, tajjeb, però issa għandek il-portable vac illi tajba pereżempju biex tużawha għal ġol kċinak u għalhekk xi ħaġa mal-art, pereżempju, jinnaf, ara kif qed nagħmlu aħna. Tajjeb għal ġol karozza, tajba għal postijiet żgħar, tajba jkollok kullum kien frak tal-ħobs, pereżempju, mal-art kont tixbru mal-ajr. Tajjeb ara jgħalek xi ħaġa fuq xi biċċa mara, fil-kxaxen, kemm dik idea tajba, kemm ikonna affarijiet fil-kxaxen tal-frika u skiken, ġili mbagħad jibda jaqgħa daqsxejn trab, tajjeb u daqsxejn naftnietex tas-sarvetta forsi tixbor kollox ukoll, anke fuq il-sufan. Tajjeb araw daqsxejn bej il-cushions tas-sufan ukoll hija tiċċarġja wkoll mal-USB, sekk tiċċarġja mobile biex niftehmu, ġifieri m'għandekx bżonn wires, tajjeb, għalhekk tajba din il-portable vac ukoll u tista' wkoll ovvjament tivvekjumja postijiet daqsxejn żgħar u antipatiċi. Għandha il-container tagħha jinsab fuq quddiem, tajjeb, għandha filter ukoll, illi ovvjament qiegħed hemmhekk apposta, u jekk inti wkoll għandek xi pets pereżempju u jħallu daqsxejn pil, ma jimpurtax aqbad il-portable vac u tneħħi kollox. Araw daqsxejn dak huwa l-kontenitur tagħha, kemm hija tajba, ħafna nies isibu aktar komda mill-biċċa ta' tfarfir, għaliex jgħidu li bil-biċċa ta' tfarfir iktar it-tajjar trap l-emmulaw, u bil-portable vac inti tista' tħalliha wkoll iċċarġjata fil-karozza, għax hawn ħafna karozzi għandhom il-USB charger illum il-ġurnata, u tista' wkoll tħalliha hemmhekk inti iċċarġjata għal meta tiġi bżonna. Tajjeb, ġifieri raw daqsxejn kemm hija importanti bibtijaj din il-portable vac tajjeb biex intom iġġorru magħkom kullum kien.
ħafna nies sabuha ħendi wkoll għal ġol karozza u ngħidilkom ukoll li di tiswa biss 59 euro u 90 ċentesmu minn flok 69 euro u 90 ċentesmu tal-euro. Tajnilkom 10 euros aħna wkoll. ċemplunna issa stess tu 1342844 2134 Għall-lawċin morru għand il-ħabib tagħna Qabela illi jinsab ir-Rabat issa għandu post ġdid qiegħed fejn il-parking iż-żgħir fejn il-bus terminus kulħadd jaf issa fejn qiegħed Qabela hemmhekk hemm sezzjoni wkoll tal-Easy Life fejn issibu l-affarijiet kollha li aħna nirriklamaw fuq it-televiżjoni. Mela allura kull m'għandek tagħmel għax baqa' l-aħħar 2 minuti u nofs ċemplunna issa stess tal-portable vac u waraw daqsxejn kemm tistgħu tagħmlu affarijiet u postijiet bil-portable vac. L-iktar ħaġa importanti li din hija rechargeable għandha l-batteries inkorporata ġo fiha u tiċċarġjaw u ma tix toqgħod bil-fors tuża fejn għandek plakka fil-viċin. Le, m'għandekx għalfejn. L-importanti li inti ikollok post għaliha tajjeb fejn tiċċarġja u mbagħad titlaq biha fejn trid. Fil-fatt kif ġattilkom illum ħafna karozzi għandhom il-USB charger ġo fihom u jħalluha ċċarġjat għan-nies biex kif imorru jaħslu l-karozza mbagħad jaqbdu dil-vacuum u jibdew inatfu l-karozza minn ġewwa u ma jkollhomx daqshekk ovvjament trab ġewwa u jqalek il-frak, eċetera, eċetera. Ħafna nies kont qed ngħidilkom ukoll qed isibuha komda minflok il-biċċa ta' tfarfir għax jgħidu bil-biċċa ta' tfarfir it-tajjar it-trab ma kullhom kien. Tajjeb, allura jaqbdu jivvekkum jaw anke l-amara għax għalhekk għamluha żgħira biex tivvekju kullhom kien. U dik hija l-portable vac għal 59 euro u 90 ċentesmu flok 69.90 ħantuwilkom biss 59.90. Nitlu ra fl-studio bekk joġobkom għax kellimtkom illum dwar xi ħaġa oħra. Tkellimtkom dwar ħadra tal-modija li jisimha Phoenix Free Flight. Phoenix Free Flight kif għattilkom tistgħu tużawha forsi minn fetaħ it-televiżjoni bħalissa, tużawha jew bil-bejż hekk jew inkella mingħajr bejż. Ġifri inti sakemm qed titwi xi ħaġa tfajta hawnhekk u di qed terġa' ssaħħan. Tajjeb inti qbad il-jeans pereżempju tfajtu fuq lying board, qbad il-ħadida, qed tgħaddi il-jeans inti, tfajtu lura, libt il-jeans, tfajta min-naħa l-oħra, għandha steam qawwi ħafna, għandha in-non-stick tagħha xi ħaġa fenomenali, mhux se jaqbad xejn miegħu ħbib tiegħi, dik li rid ngħidilkom illi mhux se jaqbad xejn. Għandha steam qawwi ħafna u di tiswa biss ntallaw il-prezz sur reġija jogħġbok araw daqsxejn minn 69.90 ħantuwilkom biss 49.90 ħbib tiegħi. 49 euro u 90 ċentesmu tal-euro. Tajnilkom 20 euro. Ġvekk inti taf li wasal biex ċajja tal-modija, taf li tal-modija tiegħek mhux qed toħroġ steam, taf li tal-modija tiegħek in-non-stick Marilla, antik jew mill-antik stainless steel. Tajjeb għajt ħanixtri waħda minn Easy Life u taraw kif ħatoħorġu sodisfatti. Dik hija l-kelma eżatt ħbib tiegħi. Illum preżentajtilkom ukoll żewġ prodotti oħra illi huma il-Phoenix Gold Free Flight u ovvjament il-Portable Vac. Tajjeb, din il-Phoenix Free Flight, kif kontu ngħidilkom sabuha komda ħafna, il għaliex tista' wkoll tintuża mingħajr il-bejż araw daqsxejn, tajjeb, u mbagħad għandna l-Portable Vac li sabuha tajba ħafna u komda n-nies għal postijiet żgħar fejn ma tistax tidħol vacuum cleaner kbira u din hija rechargeable ġi għandha l-battery u għandek il-wire hawnhekk tiċċarġja bħal mobile phone, bħal tablet. Tajjeb, u mbagħad tmur biha fejn trid inti ċċarġjata fil-fatt jiena ċċarġajta araw daqsxejn. Saħħa għandha din. Qegħdin taraw u din tiswa biss 59.90, suppost 69.90 tajnilkom 10 euros minna wkoll. Ġifieri fejn nistgħu aħna dejjem talkom xi ħaġa u dejjem free delivery. Għaddinna ħin bib tiegħi jiena Peter fisem Easy Life insemmilkom grazzi u saħħa. Ciao ciao.